Il-koordinatur tal-programm tal-istudju tal-films, il-professur Gloria Lauri Lucente, deskriviet il-kurs bħala vjaġġ li ħejjel lill-istudenti biex jimirħu fit-teorija u l-prattika. Bil-kurs jipprovdi opportunitajiet mingħajr qis biex l-istudenti jimirħu fl-industrija. Qalet li fi 11-il sena minn meta beda l-kurs, l-industrija għamlet passi ta' ġgant lokalment. Bil-film bħala settur jikber fl-importanza tiegħu kemm mill-lat kreattiv u anke mill-perspettiva ekonomika. Min jaħseb u iva kemm nieħu l-kamera u nibda. Le, hemm ukoll storja sħiħa taċ-ċinema. L-iktar ħaġa li ngħidu lill-istudenti araw kemm tifilħu films u waqraw ukoll fuq it-teknika ċinematografika, fuq l-istorja. It-teorija jibdew l-istudenti meta jmorru on set, it-teorija ikunu qegħdin jużawa. Fabio Aġus li għandu esperjenza vasta fil-komiks għal irid jifformalizza l-kuntatti li bena mal-industrija fis-snin riċenti, saħansitra anke maħut minn atturi minn Hollywood biex javvanza teoretikament u teknikament. Bl-esperjenza li ġibt miegħi u li tallimt f'dawn is-sentej l-istess ħabi għadna kollox flimkien u għamna produzzjoni dal-film. Kenna l-art department, ġifiri fej kienem storyboarding, etc. Kenna sound, kenna visuals, kenna kollox. Anka sempliciment tamel il-credits, tamel il-subtitles. Għaxina zviluppajt il-ftit knowledge li kelli għaxina kull ma kont naf il-ponta tal-iceberg. U sa sirt naf il-kejk kollu xi involvi r-riċetta kollha. Deborah Beyer hija gradwata fil-filosofija. Tispjega kif il-film jipprovdila perspettivi ġodda tal-mod kif tħares lejn l-affarijiet madwarha. Tawni l-opportunità li anka niktbu l-istejjer tagħna, niktbu l-iskript tagħna, naħdmu fi grupp, għaraft li kelli naħseb jiena talent li anka nikteb. U hekk wasalt li ngħid mela l-ħsibiet tiegħi anke fuq ċertu kunċetti mhux neċessarjament nista' niktibhom biss mill-aspett ta' academic papers imma anke wkoll b'aspett ta' films. So sibt li tista' taqqat il-kreattività u t-teorija b'mod perfett. Is-serata tal-screening tal-film se ssir fis-sala ewlenija tal-Università l-Antika fil-Belt.